L-Aġenzija Identità ikkanċellat il-permessi ta' residenza għal studenti barranin li kienu qed jistudjaw fl-International European University wara li l-liċenzja tal-Università ġiet revokata aktar kmieni dan ix-xahar. Mal-ġurnal Times of Malta diversi studenti rrakkuntaw kif irċivew komunikat mingħand l-Aġenzija Identità mingħajr avviż ta' xejn li jridu jitilqu minn pajjiżna b'mod immedjat. Buħud jirrakkuntaw kif snin ta' studju sfumaw fix-xejn. Dan hekk kif dawn is-studenti ma natawx id-dokumenti li juru li qed jattendu għall-kors u allura kaġun ta' dan ma jistgħux jitrasferixxu għal istituzzjoni edukattiv differenti. Intqal ukoll li l-istudenti ma nataw l-ebda għażla oħra għar li jitkeċċew mill-pajjiż minkejja li l-istudenti kienu qegħdin f'pajjiżna sempliċiment biex jistudjaw. Dawn l-istudenti barranin irrakkuntaw ukoll kif nefqu eluf biex ġew f'pajjiżna u studjaw f'din l-università. Dan apparti li l-istudenti appellaw lill-Gvern ta' Roberta Bela sabiex isib soluzzjoni għal din ir-realtà kera li qed jaffaċċjaw għaliex bħalissa il-ħolm tagħhom sfuma fix-xejn bl-Aġenzija Identità lanqas tagħhom l-opportunità li jistudjaw fl-Università ta' Malta. Min-naħa l-oħra dawn l-istudenti tal-mediċina qalu li ma jaffordjawx li jistudjaw l-Università ta' Malta hekk kif għalihom il-kors ikun jiswa madwar 26,000 euro. Ġi spjegat ukoll kif ftit tal-jiem l-istudenti suppost kellhom laqgħa ma' rappreżentanti ta' din l-istituzzjoni privata iżda qatt ma deru. Dan wara l-istudenti kienu ġew notifikati li se jingħataw id-dokumenti meħtieġa biex jitrasferixxu f'università oħra jew inkella jkomplu l-kors tagħhom online jew fil-kampus li għandhom fl-Ukrajna. Għaldaqstant l-International European University qed tappella minn din id-deċiżjoni bil-għan li tkun tista' terġa' topera f'pajjiżna.